U nilqawkom għall-episodju ieħor ta' Infrastructure News. Ullu maħjar ma tilfux ħinax fih l-episodju. Bil-forsa tisiru ħafna xogħlijiet. Ara tlaqna. Nitkellmu ftit dwar is-sinjali bl-ismijiet tal-lokalitajiet. Il-proġett il-ġdid ta' triq reġjonali. Qed isiru wkoll toroq rurali. Infrastructure Malta f'daw l-aħħar ġimgħat lessit ukoll sinjali mmarkati fl-art sabiex inti tkun taf liema korsija għandek tieħu, speċjalment fil-postijiet fejn saru roundabouts ġodda jew inkella sar it-twessieħ ta' triq. Dawn is-sinjali saru fost oħrajn fir-roundabouts ta' Ormi, tal-Bib ta' Deroan u ta' Dorotej f'Ħażebbuġ. Mosta Technopark, roundabout tal-ajruport, via l-avjazzjoni u triq għal Domoro fost l-oħrajn. L-ismijiet mal-art qegħdin hemmhekk biex jindikawlek eżatt liema korsija trid tintefa' fiha. Is-sinti kemm jista' jkun prova għażel il-korsija kmieni għaliex wan biex tevita l-aċċidenti u t-tieni waħda wkoll biex ma tħux triq boħra tasal kemm jista' jkun malajr, ġifieri kemm jista' jkun għażlu l-korsija li għandkom bżonn kmieni. 7 junctions u slip roads li jaqdu triq reġjonali ma' toroq oħra fl-Inħawi, fosthom il-bypass ta' Birkirkara, triq il-Wiet l-Imsida, ir-roundabout tal-Skate Park u Bsajla Street u triq il-Kappilla Mifsud. Se jimbnew mill-ġdid biex jitnaqqas ir-riskju ta' inċidenti u kif ukoll biex jitnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar. U dan se isir billi tinbena korsija ġdida fuq kull naħa ta' triq reġjonali, eżatt bħalma sar is-sajf li għadda fil-Marsa Ħamrun Bypass. Fl-istess waqt ukoll se jinbena mill-ġdid dan il-pont illi permezz tiegħu it-triq reġjonali tgħaddi minn fuq triq il-Wied. Dan il-pont ħajjinbena u anke jitwessa. Ix-xogħlijiet bdew din il-ġimgħa stess u ħajjitlesta kmien is-sena d-dieħla. Barra t-toroq ewlenin u dawk residenzjali, Infrastructure Malta qiegħda tirranġa wkoll toroq bħal dawn, toroq rurali. Fil-fatt minn da s-sajf li għadda qed jitranġaw qed jinqalgħu mill-qiegħ propjament il-fuq minn 40 kilometru minn dawn it-toroq. Ovvjament dan kollu qed isir fondi min-naħa tal-Gvern kif ukoll tal-Unjoni Ewropea. F'da t-toroq li qed isir qed jerġgħu jinqalgħu mill-qiegħ u jiġi moddi l-ilma, l-elettriku, sistemi oħra ta' telekomunikazzjoni u mbagħad jitranġaw u jerġgħu jibnew il-pedamenti minn ġdid u finalment jerġa' jinkesa kollox bl-asfalt. Dawn it-toroq jintużaw ħafna mill-bdiewa u n-nies li jaħdmu r-raba mal-madwar imma huma toroq ideali wkoll biex wieħed jaqgħad raħal ma' ieħor bħala rotta alternattiva. U jistgħu jintużaw xi passiġġata u xi dawra bir-rota bħal dak. U issa ġejja lista ta' toroq li diġà tlestew. Triq ir-Remel f'Ħażebbuġ, triq Ed Costinus in-Naxxar, it-triq fl-Inħawi ta' San Niklaw bejn Siġġiewi u Rendi u bħalissa isiru oħrajn bħal triq Ħalfar dik li kont fiha jien ftit tal-ħin ilu. Triq twila kważi 3 kilometri bejn iż-Żurrieq u Ħalfar. Triq San Niklaw u triq tal-Arix li jaqdu l-Rendi ma' Labsi. U dawk kienu l-Infrastructure News. Nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Issa lesti. Ciao.